Din il-ġimgħa Net Television irritorna bix-xandiriet tal-kompetizzjonijiet Ewropej tal-futbol sinonimi ma' dan l-istazzjon għal snin twal. Fil-fatt il-ħamis Net Television kien l-uniku stazzjon kummerċjali Malti li xandar logħba ta' tim minn pajjiżna f'kompetizzjoni Ewropea. Skont dejta illi ksibna, il-partita bejn Alaxkert u Hamrun Spartans kienet segwita minn madwar 30,000 persuna li raw ix-xandira ta' Net Television. Fost dawn kien hemm diversi li segwew fi stabilimenti kummerċjali u anke fil-gażini, partikolarment fil-Ħamrun. Il-logħba kellha kummentarju ta' Krixxin Mikallef, bajnuna teknika ta' Patrick Kurmi. Net News jista' jikkonferma li fil-ħin ta' din ix-xandira Net Television qabeż l-udjenzi tal-istazzjonijiet kompetituri fosthom TVM u One bl-istazzjon ikun l-aktar segwit f'dik il-faxxa ta' bejn il-5 u s-7 ta' filgħaxija. Il-logħba ta' ritorn li se tintlab f'pajjiżna nhar il-ħamis li ġej se tixxandar ukoll b'mod esklusiv minn Net Television.